Il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed tnaqqis fit-taxxa għan-negozji li biex tgawdi minnu trid tħallas iżjed milli kemm tibbenefika f'taxxa. Fis-sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba organizzata mill-Kamra għan-negozji żgħar u medji, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif il-proposti tal-Partit Laburista huma ċari u kostit. Minnaħa l-oħra il-Kap tal-Oppożizzjoni qed jippreżenta wedid terms and conditions. Hawn Dr. Abela semma kif fil-każ tal-Partit Nazzjonalista biex wieħed jikkwalifika rid jilħaq il-kriterji ta' ESG. Il-Prim Ministru ippreżenta dokument dettaljat tal-Kummissjoni Ewropea li juri kif bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista biex wieħed igawdi minn dan it-tnaqqis fit-taxxa irid isir audit kull sena. Spjega kif bħalissa dan l-obbligu f'pajjiżna huwa fuq erba' entitajiet biss. Illi huwa studju kummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea on the Non-Financial Reporting Directive. Dan huwa stampat fiż-żewġ naħat, jiġifieri tistampa fuq naħa waħda jitla' doppju. Dak se jkun ifisser ix-xogħol li aktar qabel għal il-kap tal-Partit Nazzjonalista li se jkollkom jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja. Għaliex biex intom tikkwalifikaw minn dan it-tnaqqis fit-taxxa, ifisser illi ta' kull sena irid isir audit biex wieħed jista' jibbenefika mill-miżuri fiskali illi qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru innota kif dak li jrid Bernard Grech se jdaħħal lin-negozji fi spejjeż ta' 158,000 euro fis-sena biex tkun tista' tikkwalifika mit-tnaqqis fit-taxxa billi l-ewwel tkun konformi mal-kriterji ESG. Fuq rapportaġġ waħdu, 82,000 euro spiża fis-sena. Imbagħad addizzjonalment fil-bidliet li jridu jsiru ta' kull sena biex tiġi inkonformita mal-ESG, 76,000 euro oħra li jfisser li l-ispiża li jintom tridu terfaw hija ta' 158,000 euro kull sena. Mela l-Partit Nazzjonalista biex itik saving 10% fuq it-taxxa tiegħek, qed jgħidilkom tidu tagħmlu dax-xogħol kollu ta' kull sena li jiswa 158,000 euro. Tellix mu veru xej sur kapta l-Oppożizzjoni, aqrax qalet il-Kummissjoni u ta' salalih. Il-Prim Ministru spjega wkoll aktar kundizzjonijiet li negozju irid iżomm magħhom biex jieħu xi ħaġa mingħand gvern immexxi minn Bernard Grech. Li jgħidlek illi biex inti tiġi intitolat għal dan it-tnaqqis fit-tax rate, titkun konformi mal-ħlas tat-taxxa tiegħek fil-ħin. Imnella m'intix negozju sur kap tal-Oppożizzjoni. Għax żgur ma konx tikkwalifika li jeżġi, ma li jfisser li kull wieħed u waħda minnkom li laħqet ftehim mal-kummissarju tat-taxxi interni għal repayment schedule tat-taxxa dovuta ma jkunx benefika. Insemmi kriterju ieħor allaċċat mal-governanza li jfisser li l-family businesses fostkom tridu ddaħlu direttu restrani. U jina nsaqsi lilkom qed nara diversi minnkom li nafhom u li jfisser li tridu ddaħlu direttur barrani, ġifieri mhux mill-familja tagħkom, li jkun qiegħed direttur b'seta' daqskom fin-negozju tagħkom. Min-naħa l-oħra, il-Prim Ministru spjega li gvern immexxi minnu inaqqas ir-rata fit-taxxa korporattiva fuq kwart ta' miljun euro qlieħ minn 35% għal 25% mingħajr kundizzjonijiet. Quddiem id-differenza ċara f'lajnuna nin-negozji fi stqarrija il-Partit Laburista rrimarka li mal-Partit Nazzjonalista it-terms and conditions jiswaw aktar mill-benefiċċju. Il-Partit Laburista innota kif il-proposti tiegħu huma ċari kristall u wieħed jibbenefika għalihom mingħajr ebda kundizzjonijiet.